l 4 ta' Deċembru, tard fil d deputat nazjonalista Franco De Bono jwissi li Lorenz Gonzi li jekmu sejżom kelmtu sa' tmim din is sana ma jaqsamx il-Ministeru tal-Ġustizja u l-Intern f'żewġ ministeri separati mussiet jieti la' poċti l-Gvern. Il-deputat e nazjonalista jizvelle il l-Prim-Ministru u dan li l personali f'telefonata li kellom bejnietom fit-mim li għadda. Dan bis l laħħar minn sensi l li fl-laħħar xarajnu nof saldar dar boħra kiex fu l instabilità tal-gvern tal-Lorenz Gonzi. L-ewel senja ħarġu fil-publiku lejn nofs' ottobru, ottubru il ħamis 13 ta' Ottubru, Franco de Bono jiddikjara li kien eti konsidra li jastjeni fil-vodwar il-mozzjoni tal-oppozizjoni fuq il-reforma fil-trasport publiku. il ħamis 3 novembru, l'esecutiv ta al Partidului Naționalist i-a recomandat le deputate Col la naționalistii vise contra al moționită al opoziției. De bono de a se cum cu ma complice, mă falsa clarul democrația. La dalgema iarba novembru, novembrul, discusa al moționitării reforma pe transport public. Franco de Bono i astieni, stienit, el moționit, ma al speaker. Lorenz Gonzi jiprezenta mozzjoni ta' fiduċa fil-gvern tijaw. il 8 novembru fil-odu, Franco De Bore jiprezenta fil-parlament mozzjoni privata bi punt dwar riformi fl-oqsma tal-ġustizja u l-poluzija. il 3 8 novembru waran of sinar jaddi l-vot ta' fiduċa fil-gvern. Lorenz Gonzi jiddikjera l maġġoranza tal-gvern tijaw jew għahda stabli. 2-28 ta' novembru, il-Ministru Karmi f Bonnici prezenta bozz ta' liġi dwar reformi fl smata' tal ġustizja u l-Pulizija, debonu jiddikjara li għalieħdan la bozz muxa ċettabli. Il-ħamis ta' Deċembru, Lorenz Gonzi ħabbar fuq Net Television li wara proposta ta' Franco De Bono li deskrivi bħala valida ħafna kien qed jikkonsidra serjament li jaqsam fit tnejn il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Is-Sibt 3 ta' Deċembru ikunu approvati l-estimi tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Iktar tard De Bono li kien ivvota favur biss fuq il-bażi li l-Prim Ministru jwettaq dak li wedu b'mod personali u l-imbagħad ħabbar fuq Net Television. Wara kważi t li fihom iżda ma sar xejn, il-backbencher nazjonalista l-4 20 ta' diċembru jiksir s-silenzju u jati ultimatum li l-Prim-Ministru li l ma jibqaxet jappoċ li l-gvern, ultimatum li sa' jonqos biss s biex jisqadi.